Fil-jum dinji dedikat lill-għalliema, il-Union għall-għalliema l-MUT indirizzat konferenza stampa li fija stqarret li d-deċiżjoni li jinfetħu l-iskejjel hija tal-Gvern u ta' din irid jieħu r-responsabilità. Dan qalitu wara li sa ġimagħtejn ilu l-MUT laħqet qbil mal-Gvern sabiex l-iskejjel jerġgħu jinfetħu mill-ġdid bil-protokolli meħtieġa u l-istess Union kienet involuta fid-diskussjonijiet twal dwar il-ftuħ tal-iskejjel. Il-President tal-MUT Marco Bonnici kien saħansitra stqar li l-edukaturi kien jeħtieġilhom jidħlu lura l-iskola fil-jum ta' tnejn 28 ta' Settembru. Kien saħaq li l-aħjar edukazzjoni tingħata fil-klassi. Intant fil-konferenza tal-aħbarijiet, Bonnici qal li hemm bżonn ta' restrizzjonijiet anke barra l-iskejjel. Fil-waqt li l-iskejjel kollha ġew iċċertifikati minn spetturi indipendenti tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA li huma wkoll konformi mal-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa, l-MUT qalet li l-Gvern mhux preparat għal ftuħ tal-iskejjel. Mistoqsi minn One News dwar dawn l-aħħar dikjarazzjonijiet wara ftit jiem, Marco Bonnici qal li ma nbidel xejn. Wara li ġimagħtejn ilu rejtu sodisfazzjon tagħkom għal ftuħ tal-iskejjel mill-ġdid din il-ġimgħa u kontu anke involuti fid-diskussjonijiet. X'inbidel biex issa qegħdin turu dan in-nuqqas ta' sodisfazzjon? Le, finalment ma nbidel xejn. Kull ma ġara huwa li aħna qegħdin naraw li filwaqt li l-iskejjel hemm meħtieġa li nimxu mal-protokolli, hemm meħtieġa li ovvjament il-miżuri jittieħdu kollha u dak li ħankun qegħdin nagħmlu qed nenfasizzawhom. Irdu naraw li l-kumplament tal-poplu Malti għawdex u l-Gvern jenfasizzaw wkoll ħtieġa li bħala poplu nimxu wkoll ma' dawn il-miżuri. Madankollu mbagħad saħaq li jaqbel li l-iskejjel jiftħu u li dawn huma preparati biex jilqgħu l-istudenti wara ħidma mill-edukaturi. Aħna meta l-Gvern ippospona il-ftuħ b'ġimgħa, għadna konna ċari li aħna naqblu li dan il-posponiment huwa neċessarju anke bl-staggering biex naraw li l-iskejjel huma preparati. L-iskejjel huma preparati biex nhar it-tnejn biex nhar darba li ġej l-istudenti jidħlu fl-iskejjel b'mod seggerjat imma huma preparati grazzi għall-ħidma kollha saret mill-edukaturi. Bonnici stqar li l-MUT mhux ser tkun qed tingħaqad f'mewġa li hawn għal spekulazzjonijiet dwar xi każijiet fl-iskejjel qal li kull informazzjoni trid tkun ivverifikata. Stqar li l-pandemija qiegħda fuq kull post tax-xogħol u għalhekk kullimkien hemm ir-riskju.